Rondi kontinwi, spezzjonijiet, argumenti, inċidenti, dan huma ftit mill-ħafna xogħol li jikkaratterizza l-ħidma tal-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit fih dan il-Korp tal-Pulizija. Isimhom magħhom Rapid Intervention Unit, dan huma l-uffiċjali li jkunu tal-ewwel jieħdu azzjoni rapida u jkunu minn tal-ewwel fuq il-post ta' inċident jew meta tidħol kwalunkwe talba għall-għajnuna. Ġejna hawnhekk f'Takandja biex inqattaw lejl ma' dawn l-uffiċjali u nsegwu l-ħidma tagħhom aktar mill-qrib. F'lejl tipiku sajfi morna Takandja li servi ta' bażi għall-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit. Ma' wieħed mix-xiftijiet ta' din it-taqsima segwina l-andament tax-xogħol mit-8 ta' filgħaxija l quddiem. Fil-fatt, meta nbidel ix-xift stajna naraw li l-uffiċjali jġibu l-armi u jippreparaw ruhom biex jerħula r-rondi li jsiru fuq bażi ta' 24 siegħa kuljum mat-toroq Maltin. Bilan li tinżamm is-sigurtà fil-lokalitajiet filwaqt li jservu wkoll ta' prevenzjoni għal ċertu reati. Irkibna f'waħda mill-vetturi tal-arajju ma' żewġ uffiċjali minn din it-taqsima u rħejni l-arrondi li dwarhom spjegalna aktar l-ispettur tal-arajju Raymond Joseph Azzopardi. Bħala skwadra ta' Rapid Intervention Unit aħna nkarigati mill-patrol barra fit-triq. Wieħed ovvjament jibda l-ġurnata tiegħu billi jieħu l-equipment kollu mill-istazzjon tagħna ta' Kandja minn hemmhekk joħroġ għall-patrol. Sakemm ovvjament ma jkollniex dispaċċi mill-control room fuq każijiet ta' emerġenza, xogħolna huwa l-induru t-toroq sabiex ovvjament kemm jista' jkun nkunu viżibbli fit-toroq tagħna u nipprevjenu ovvjament ċertu reati li jistgħu jsiru. Kuljum l-uffiċjali tal-arajju jassistu fuq diversi każijiet. Fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena biss, l-uffiċjali tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit ġew imsejħa biex jassistu f'aktar minn 2000 każ, filwaqt li s-sena li għaddiet assistew f'aktar minn 3600 każ. L-ewwel talba l-għajnuna li daħlet fuq ir-radju tal-Pulizija fil-lejl li ħriġna magħhom kienet dwar każ ta' aggressjoni familjari fejn irriżulta li tfajla b'kondizzjoni ta' saħħa mentali kienet qed tkun aggressiva man-nanniet. Tul il-lejl daħlu diversi talbiet oħrajn fosthom dwar alarms, violenza domestika u anki allegat stupru. Wara 3 sigħat rondi madwar il-pajjiż kien imiss li nieqfu ħall-qormi għall-ispezzjonijiet. L-ispezzjonijiet fit-toroq b'mod partikolari matul il-lejl huma parti essenzjali mill-ħidma tal-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit. Dan isiru b'mod regolari biex filwaqt li jaraw li kulħadd ikun konformi mal-liġi, jiżguraw ukoll iż-żamma tas-sigurtà fil-pajjiż filwaqt li jipprevenu wkoll inċidenti. Driving license insurance, please. Waqt l-ispezzjonijiet instabu diversi nies bla liċenzja u vetturi mhux koperti bl-assigurazzjoni. Dawn ġew irmunkati lejn il-garaxx tal-Pulizija biex jiġu regolati qabel ikunu jistgħu jerġgħu jinstgħu fit-triq. Lan tagħna the end of the day mhuwiex kemm inħarku nies, iżda għalina lejl ikun ta' suċċess jekk ma nsibu xejn ħażin. Malli temmejna l-ispezzjonijiet għal-ħabta tas-sija ta' filgħodu daħlet sejħa l-għajnuna minn sidin ta' dar li kienet qed taqbad. One user rikeb fil-karozza tal-arajju u fi ftit minuti wasalna fuq il-post. Każ ieħor li rispondejna fuq u matul dan il-lejl kien każ ta' nirien li ħakmu dar viċin l-Imdina fejn ġejna fuq il-post flimkien mal-uffiċjali tal-arajju waslu wkoll uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li bdew mill-ewwel operazzjoni biex jitfu in-nirien filwaqt li l-Pulizija kienu hawnhekk fuq barra fit-triq anki minħabba it-traffiku u anki tkellmu mas-sidin tad-dar in kwistjoni li kienet qed taqbad. L-Ispettur Azzopardi spjegalna xi jkun l-irwol ewlieni tal-uffiċjali tal-arajju f'każijiet bħal dawn. Nirrikorru mill-ewwel malajr kemm jista' jkun fuq il-post għas sempliċi raġuni biex naraw jekk hemm xi ħajja ta' persuni jew ta' xi annimali li forsi nistgħu nippreservaw sakemm ovvjament jaslu trakkijiet il-kbar tal-Civil Protection. Talba bħal din tkun daħlet permezz ta' telefonata fuq wieħed minn numri tal-emerġenza, 112 jew 119. L-Ispettur appella biex dawn il-linji jintużaw bil-għaqal għaliex telefonati li ma jkunux ta' emerġenza jistgħu jfissru ħela ta' riżorsi għal nies li jkunu f'sitwazzjoni ta' ħajja jew mewt. Bl-istess mod appella għal rispett fit-toroq, speċjalment meta n-nies jinsertaw lill-uffiċjali tat-taqsima tiegħu għaddejjin bl-ispezzjonijiet matul il-lejl. Sfortunatament ninsertaw każijiet fejn għalkemm ikollna l-karozzi tagħna bidwal u anke l-pulizija speċjalment fir-road checks ikunu bil-highlighter vests, xorta waħda jkunu ġejjin b'veloċità qawwija u ħafna drabi jkun ta' periklu għalina wkoll. Fl-aħħar mill-aħħar aħna din hemmhekk biex nissalvagwardjaw is-saħħa tan-nies
u biex nipprevjenu kemm jista' jkun aċċidenti u diversi affarijiet oħra.